Fost il-kollezzjonijiet li għaw fil-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra nsibu kollezzjoni estensiva ta' medalji mogħtija lil membri li kienu fis-servizz, ġifieri fl-Army, fin-Navy u aktar tard kif se nitkellmu fl-Air Force. Għaw ukoll numru sostanzjali ta' medalji mogħtijin liċ-ċivili. Biżżejjed infakru li l-ikbar medalja bħala prestiġu tagħna l-Maltin li tidher fuq l-emblema ta' Malta u wkoll fuq il-bandiera huwa il-George Cross. Din tinsab ukoll f'dan il-mużew, mhux qiegħda f'dan il-memorial, qiegħda f'sezzjoni separata għaliha, imma f'dan il-memorial insibu medalji simili replika ta' persuni li ġew mogħtija il-George Cross minħabba servizz li għandu relatat ma' Malta, fosthom fuq bomb disposal. Kif nafu waqgħu ħafna bombi fuq Malta, ħafna minnhom ukoll ma splodewx u kien hemm nukleu ta' nies tal-bomb disposal illi dawna b'sogru kbira l-ħajjithom kienu jagħmlu d-diffusion tagħhom dawna biex ma jkunux iktar perikolużi. U minħabba dawn il-ġesti eroiċi ġew ukoll biċċiet minnhom mogħtija l-George Cross minħabba s-servizz tagħhom ġewwa Malta. Imma mbagħad insibu wkoll medalji apparti ċivili, ġifieri issib medalji oħrajn bħal Defense Medal pereżempju li ta' min insemmuha għax kurjuża. Id-Defense Medal bir-ribin ħadra u rigju bojot kienet ġiet mogħtija lil Maltin u postijiet oħra mhux fl-Ingilterra ġeneralment lil pajjiżi jew territorji taħt il-bandiera Ingliża illi kienu under threat li jiġu invaduti mill-għadu. Allura nies li kienu jaħdmu fl-ARP, pereżempju, l-Air Raid Precaution, pereżempju, ġew mogħtija din il-medalja u ssib numru kbir ta' Maltin, għax il-Maltin iċ-ċivili min qed jaħdem il-bank, u mbagħad qed jagħmel tal-Air Raid Warden, jiġifieri kien hemm ħafna ċivili qed jaħdmu qishom double job. Is-sitwazzjoni għajtitilhom biex mhux il-ġob tagħhom biss, imma jagħmlu servizz għall-komunità. Ingħataw din il-medalja. Issibhom ħafna Malta, pereżempju, ma fl-Ingilterra ma tantx issibhom. U għalla volja hija medalja mhix meqjusa bħala rikka ħdejn affarijiet oħrajn militari, imma hija medalja għal Malta u anke llum il-ġurnata tiġi meqjusa mill-kolletturi barra minn Malta, speċjalment Ingliżi, illi għandha weight kbir soċjali u storiku. Jiġifieri hawn varjetà ta' dawn it-tip ta' medalji. Hemm ukoll għandna stanti wkoll u eżemplari tal-British Empire Medal, jiġifieri u cross. Jiġifieri dawna medalji rari mogħtija lil ftit nies. Interessanti hawnhekk insibu waħda mogħtija lil teacher u kienet ukoll fl-St. John's Ambulance Brigade, Gulija, u wkoll il-qassis Gallia, illi dan għamel servizz fil-Vatikan, mhux hawn Malta, sogra ħajtu għax kien wieħed minn dawk il-ftit konfidenti ġewwa l-belt tal-Vatikan waqt il-gwerra illi kien iħarrab ħanajdu hekk jew jostra ġifieri jaħbi pilots u Ebrej ġol Vatikan u affarijiet oħrajn. Jiġifieri dan ngħata din il-medalja ħabba dawn l-atti eroiċi. Imma mbagħad hemm sintendi il-medalji dawk li huma militari. Il-kollezzjoni tibda minn żmien il-Reġina Vittoria b'xi kampanji pereżempju tal-Afganistan, eċċetera. Imma mbagħad tilħaq kull minnu żewġ kull minijiet wieħed fl-ewwel gwerra dinjija u t-tieni wieħed fit-tieni gwerra dinjija. Għandna ftit eżempji ta' individwi li ġew mogħtija li servew kemm fl-ewwel gwerra u kemm fit-tieni gwerra. Allura ssibhom dawna bil-medalji ta' dawn iż-żewġ gwerer. Mhijiex ħaġa komuni, laqqas hija ħaġa rari, imma meta toqgħod qis kemm salvaw minnhom jew qegħdin fil-kollezzjonijiet, hija ħaġa ta' interessu partikolari għaliex servew fiż-żewġ gwerer. Biċċiet minnhom ħadu long service medals ukoll militari ta' kemm dammu servizz 20 sena jew iktar. Jiġifieri hemm dawn l-interessi. Imma ħaġa sabiħa li imbniet biha din il-kollezzjoni huwa l-fatt li dawna ma ġewx mixtrija, daw ġew mogħtija. Sa mill-bidu tal-mużew fl-1974-75 kien hawn policy illi min irid jagħti u għal nies illi pereżempju dak iż-żmien kellhom il-missierhom jew lin-nannu li serva fil-gwerra, fl-aħħar gwerra speċjalment, kien ta' unur għalihom li jagħtuhom
lil dan il-mużew biex hemmhekk qed igawdihom kulħadd u qed iservi wkoll bħala memorjal għal dawn in-nies li mietu taw ħajjithom jew inkella taw servizz periklu għal ħajjithom għax mhux kollha mietu, nitkellmu dritt kollu, imma ħafna minnhom kienu jafu li bis-servizz tagħhom jistgħu jmutu. Jiġifieri kienu lesti li jagħmlu s-sagrifiċċju ħalli baqgħu ħajjin, mhux bħal sħabhom hemm minnhom ġie maqtul. Imma kien hemm minnhom dawn litteralment min qed iservi b'sogru għal ħajtu. Eventwalment ġew mogħtija lil dan il-Mużew Nazzjonali rridu nfakru li dana mhux xi ħaġa privata, kollezzjoni privata, huwa xi ħaġa tagħna lkoll il-Maltin. Illi kull ma huwa kollox tagħna l-Maltin. U dawna baqgħu jitfakru permezz dawn il-medalji is-servizz li kienu jagħti jekkux fin-Navy, l-Army, l-Air Force, illi taw dan is-servizz. U ħafna minnhom tinnota l-varjetà ta' medalji, minnhom huma komuni ngħidulhom ħdejn oħrajn, pereżempju 1939-1945 Star ta' tieni gwerra. U mbagħad pereżempju l-Afrika Star li Malta kienet tagħmel qisu f'ċertu theaters of war jgħidulhom f'dak l-ambjent. Mbagħad hemm medalji oħrajn ultra rari, jew rari ħafna, bħal l-Erkriuri, b'daw kollha Second World War. Jiġifieri daw għal-volja jiswaw il-flus ġew mogħtija b'imħabba lin-nazzjon biex dawn in-nies jibqgħu mfakrin f'dan il-mużew. Fil-mużewijiet tal-gwerra hija tradizzjoni li jkun hemm spazju li jsejjaħ il-memorial. Dan il-memorial barra li hu parti mill-mużew, jiġifieri fih ikun hemm ukoll artefatti importanti x'wieħed jara, ma jservi wkoll ta' memorja għal daw kollha illi ħadu sehem fil-gwerer, mhux biss bħala soldati manka ċivili li għaddew minnha. Allura f'dan l-ispazju jkun hemm affarijiet konnessi ma' ħafna drabi nies illi mietu fil-gwerra jew li batew. Heritage Malta naturalment fil-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra qiegħda tipprepara biex tlesti il-memorial li jinsab fil-Kappella ta' Sant'Anna. F'dan il-memorial bħalissa qed innestu il-display tal-medalji li barra il-medalja bil-ritratt tal-persuna ta' min kienu u l-informazzjoni ser ikun hemm ukoll interpretazzjoni ta' kull medalja biex inti tkun taf dik il-medalja għal xiex kienet tingħata u meta kienet tingħata. Però f'dan l-ispazju se jkun hawn affarijiet oħra. Għandna numru ta' bozzetti ta' monumenti konnessi mal-gwerra, bħal pereżempju il-monument tal-gwerra li jinsab il-Furjana, għandna l-bozzett oriġinali tiegħu jew inkella tal-qampina tal-konvoj illi l-istess għandna l-bozzett tiegħu. Ikonna wkoll għandna diversi plakki illi ingħataw matul iż-żmien lill-Mużew Nazzjonali minn ex-servicemen illi jkunu ġew lura, anzjani ġew lura u għamlu dil-plakka biex ifakru lil sħabhom li mietu waqt il-gwerra. Naturalment f'dan l-ispazju kifet irid hemm bilanċ bej il-mużew, jiġifieri id-display li wieħed jara u japprezza l-affarijiet għax huma antiki, għax għandhom storja, imma anke s-sentimenti u l-emozzjonijiet ta' nies illi għaddew minn affarijiet diffiċli biex aħna llum ninsabu kif qegħdin. Naturalment, il-kollezzjoni nazzjonali dejjem tikber u l-appell tiegħi huwa li kull min għandu xi medalji, pereżempju, tan-nannu illi ġast qegħdin mitfgħin ġo vetrina jew ġo kexxum ma nafx jagħmel bihom u jixtieq illi in-nannu jibqa' mfakkar jekk jagħtihom donazzjoni lill-kollezzjoni nazzjonali lill-Mużew tal-Gwerra bir-ritratt jistgħu jiġu displejt hawnhekk u n-nannu ma jmut qatt, jibqa' imfakkar għal dak kollu li kien għamel.